If you knew me back when I was younger, the world at my feet was. Kulħadd jaf li Ludwig kien bniedem li tagħmel ħabib miegħu easy ġifieri, kulħadd jom miegħu u jom kulħadd ġifieri fl-istess ħin. Kien point of reference f'dan l-isport ġifieri u ftit ikun hawn bħalu. Fil-fatt, Ludwig qasa li l-erba' fil-għaxija tilef ħajtu f'inċident waqt li kienet jodos fid-dwejra kien wieħed mill-aqwa għaddasa f'pajjiżna. Michael Gallia li tkellem dwar kif ftit inqabel kienet jitkellem ma' sieħbu fuq Facebook. Emozzjonat bit-telfa ta' ħabib Aziz, kellu biss kliem ta' tifħira l Ludwig. Spjegalna kif 5 snin ilu iltaqgħu fi klabb tal-Adis fejn kienu qed jikkompetu kontra xulxin u anke flimkien. Dis-sena għomejna ħafna flimkien peress li isna nomu fl-istess font u nomu l-istess tip ta' ħut isna kuna nsibu ruħna xulxin tajjeb lis-sena flimkien. Gallia għalinna kif salejl qabel ma' Ludwig tilef ħajtu u ż-żewġ tiħbieb kienu passoltu qed jitkellmu jiċċajtaw bejniethom fuq Facebook. Biex 24 siegħa wara, Michael irċieva telefonata li ħadd ma jixtieq jirċievi. L-aħħar esperjenza li għandi miegħu hija l-aħħar darba li għomejt miegħu meta kompetejna flimkien fl-istess team u ġejna l-ewwel bħal speċi jiena u ħabib ieħor. U isna bħal speċi neqgħu niftakru kemm għandna lil xulxin u hekk. Mal-aħbar ta' mewtu numru kbir ta' dasa fuq Facebook esprimew id-dispjaċir tagħhom. Qalu li tilfu ħabib ta' veru li mhux biss kien idolu taħt il-baħar iżda anke fil-ħajja ta' kuljum. Ludwig kien ikkunsidrat bħala wieħed mill-ibra mad-dasa fil-kategorija apnea fejn l-dasa jinżlu fil-qiegħ tal-baħar mingħajr ebda għajnuna respiratorja. Il-kapaċità ta' dan iż-żagħżugħ waslitu biex anke jirrappreżenta lil Malta fuq livell internazzjonali. Fil-fatt, fl-2015 kien l-unika għaddas professjonali Malti li ntażel mill-ikbar kumpanija tal-Adis biex jirrappreżenthom. Għalkemm Ludwig ħallina l-memorji tiegħu se jibqgħu f'qalb il-qraba u dawk l-għaddasa li tant qatta żminijiet sbieħ magħhom taħt il-baħar. Ludwig nibqgħu niftakru bħala dik leġenda ta' dan l-isport għal dal-pajjiż. Nibqgħu niftakru bħala ħabib. Bniedem ċajtir ħafna diffiċli nsibu bniedem ieħor bħalu.